Il-Kap tal-Oppożizzjoni Busuttil uża l-kollegament tal-ħadd filgħodu fuq Radio 101 biex filwaqt li jitkellem kontra l-Gvern jipprova jikkonvinċi l-Partitarji li m'hemm xejn ħażin li hu l-Partit Nazzjonalista marru ħażin f'żewġ stħarriġ tal-opinjoni pubblika. Fil-fatt kemm di Malta Independent kif ukoll Malta Today ippubblikaw stħarriġ li juri li l-Prim Ministru huwa fdat ferm aktar mill-Kap tal-Oppożizzjoni u l-Partit Laburista jgawdi minn ferm iktar appoġġ mill-Partit Nazzjonalista. Appoġġ li Busuttil u l-Partit Nazzjonalista donnom baqgħu jitilfu. Biex jagħmel argument favorih fiċ-ċirkostanzi, Busuttil uża l-ħatra ta' Donald Trump bħala l-President tal-Istati Uniti. Dik naħseb li kbar tal-ima jiena mill-elezzjoni li kellna fl-Istati Uniti illi kien vot qawwi kontra l-establishment u l-lezzjoni għalina li anki f'pajjiżna għandna establishment u dan l-establishment issa ser ikun fidejn il-poplu Malti wkoll biex kif qed isir f'pajjiżi oħra jivvota hu, jitkellem bil-vuċi tiegħu. Iżda tal-Partit Laburista l-Oppożizzjoni għal darb oħra qed tikkontradixxi lilha nnifisha hekk kif bi kliemu Busuttil kompla jikkonferma li l-Partit Nazzjonalista huwa l-establishment negattiv li jibża jbiddel u li hu kontra kull pass pożittiv li rnexxu li jikseb dan il-Gvern. Għal darb oħra Busuttil saħaq li f'pajjiżna il-qalba tal-gass ma kienx bżonn juża u li dan l-investiment kien ħela ta' flus. Il-Partit Laburista nota kif Busuttil u l-Partit Nazzjonalista huma anke kontra l-Master Plan f'Paċifil u fi kliem Busuttil li kieku kien hemm fil-Gvern dawn il-proposti għal tibdil ma kienux isiru. Busuttil temmettejt l-istħarriġ tal-Partit Laburista huwa determinat li jreġġa l-arloġġ lura u jrid li pajjiżna jkollu partit fil-Gvern li huwa negattiv, jibża jbiddel u li huwa fil-fatt huwa parti mill-establishment li jrid iħalli kollox l-istess.